Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Kif intom? Isma' tfal, tiftakruhom l-erba' itri li għaddew? Ejja ħanejduhom flimkien. Mela, nibdew bl-ewwel waħda. J għal hija n-nar. K għal karozza. L għal libsa. U M għal mera. Proset tfal! Illum, fir-razzett, Zizi, Ġiġi u Nunu se jilagħbu logħba ġdida. Zizi għandha 4 kaxxi kbar. Fuq kull kaxxa hemm mitra differenti. Hemm kaxxa għall-littra J, waħda għall-littra K, waħda għall-littra L u waħda għall-littra M. Il-logħba hi li jridu jqiegħdu kull oġġett fil-kaxxa tal-ittra tajba. Lesti? Ġiġi jaqbad ġugarell ta' jott aħmar. Qed jħares lejn il-kaxxi. Qed jaħseb. Il-jott. Fejn għandu jmur? Fil-kaxxa tal-J. Proset Ġiġi! Issa jmiss Nunu. Għandu ktieb mimli kuluri. Ktieb. Fejn għandna npoġġuh il-ktieb? Fil-kaxxa tal-K. Bravu! Zizi għandha lampa f'idea. Imma stenna ftit. Fejn ser titfa' l-lampa? Fil-kaxxa b'littra L. Proset Zizi, itfaħħa fil-kaxxa tal-L. Ġiġi sab martell. Martell. Il-martell Ġiġi jużah biex isammar l-imsiemer waqt li jsowwi x-xadba. Il-martell imur fl-aħħar kaxxa, il-kaxxa tal-M. Kemm ħadu pjaċir, poġġew l-oġġetti kollha fil-post it-tajjeb. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, I, M. Nitalmu l-alfabet, nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkantaw sewwa. Jekk għawnu tal-Malti l-alfabet. M-N-O, inkantaw kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix, mbagħad iż-Z u anke Z. Dawn huma tleti nittra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tleti nittra mill-A sa X, Z u T. J. K. L. M. J. K. L. M.
M. Tfal, għandi logħba għalikom. Għandi dawn l-4 kliem u kull kelma għandha l-ewwel itra niesa. Tistgħu tgħinuni nimla l-vojt, tfal? Iva? Mela tlaqna. L-ewwel waħda. Dan l-oġġett nużawh biex nikdbu xi ħaġa bħal homework jew nagħmlu xi lista ta' xi affarijiet li għandna nagħmlu. Tafu x'inhu tfal? Ekku! L għal lapis. Issa, it-tieni waħda. Dan tajjeb ħafna għal xi dawra mal-kosta ta' Malta. Huwa kbir ħafna. Tafu x'ngħidulu? Jott! Daku, kemm intom bravi. Il-kelma jott tibda b'litra J. It-tielet oġġett. Tara! Tafu x'inhu tfal? Din ħafna drabi immorru xi dawra biha u tagħmel dan il-ħossara. Vrum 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 vrum! Issa tfal, tafu x'inhi? Ekku, karozza. Dik hija karozza. U karozza tibda b'litra K. L-aħħar oġġett tfal. Din hija xi ħaġa li fiha naraw ir-riflessjoni tagħna. Eżempju, jien qabel ma noħroġ mid-dar inħares ġo fiha biex nagħmel ċert li nidher tajjeb u xejn. X'ngħidula din tfal? Mera! Wow, bravi! Mera tibda b'litra M. Kemm ħadd pjaċir nilgħab din il-logħba magħkom tfal. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna